F'intervista fuq ir-radju tal-Knisja l-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafa sostna li fit-terminu tiegħu qatt ma ntalbet xi inkjesta maġisterjali minħabba li l-Pulizija naqset milli tinvestiga allegazzjonijiet. Kemm il-Kummissar tal-Pulizija, u nisħaq fuq dan il-punt, ma nfetħet ebda inkjesta maġisterjali minħabba li l-Pulizija rifjutat li tinvestiga. Fuq ir-radju tal-Knisja l-Kummissarju tal-Pulizija ġie mistoqsi dwar ir-riforma fl-inkjesti. Iżid iċ-checks and balances fuq il-Pulizija. Għaliex jekk il-Pulizija fi żmien 6 xhur ma tkunx mexxiet, jeb inti tista' tmur quddiem imħallef, jeb u l-imħallef jiskrutinak. Il-Pulizija tista' tara li forsi għandha nuqqas ta' expertise ċertu era u hija stess titlob li tiftaħ inkjesta maġisterjali. Qal ukoll kif l-abbozz se jagħti aktar drittijiet lil vittmi tal-kriminalità għax se jingħataw informazzjoni dwar fiex tkun waslet l-inkjesta. F'din l-intervista l-Kummissarju tkellem dwar il-miżinformazzjoni li hemm dwar il-Korp tal-Pulizija. Għal-bieraħ rajt post fejn xi ħadd qed jakkużani li jiena ftaħt inkjesta fuq xi ħadd partikolari meta Google jgħid sibt li kienet 10 snin ilu. Mistoqsi dwar kif iħossu meta jaf li l-Partit Nazzjonalista u kontrih, Gafar rimarka li sa mill-ewwel ġurnata lanqas attendew għal proċess fejn intażel.